Il-professur Edward Cicluna qal li dak li xprunaħ biex jagħmel il-mistoqsijiet fuq jekk il-Eurostat tiġbor statistika biex ikun jista' jitkejjel in-numru ta' postijiet tax-xogħol ġodda kien il-mod stram ta' kif inħadmet il-formula tal-istima illi fuqha ġie kkalkulat in-numru ta' postijiet tax-xogħol ġodda f'pajjiżna. Qal li l-figura ta' 20,000 post ta' xogħol ġdid ġiet ikkwotata diversi drabi mill-Prim Ministru u għalhekk xtaq li jitlob konferma mill-Kummissjoni Ewropea fuq din il-kwistjoni. Skont il-Kummissjoni Ewropea d-definizzjonijiet internazzjonali tal-persuni impjegati kemm min-naħa tal-Eurostat u kif ukoll min-naħa tal-Organizzazzjoni Internazzjonali tax-Xogħol ma jinkludux statistika illi tkejjel postijiet tax-xogħol ġodda minħabba li din l-istatistika ma titqis li tista' tiġi mkejla. Il-professur Cicluna saħaq li dan jikkonferma kemm il-ftaħir tal-Prim Ministru mhux xejn għajr ħrafa. Żied li skont l-Aġenzija tal-Istatistika Ewropea il-Eurostat in-numru ta' persuni li jaħdmu f'Malta għal iktar minn sija fil-ġimgħa żdiedu b'9,700 mill-2007 sal-2011 u mhux b'20,000. L-Ewroparlamentar Laburista saħaq illi huwa verament irresponsabbli u dilettantesk li l-Prim Ministru jingħata statistika bbażata fuq stimi folozz.